Il-Kunsill Lokali tal-Imsida ħa pożizzjoni kontra l-bini tal-flyover fiċ-ċentru tar-Raħal. B'5 voti kontra 4, il-Kunsill Lokali għadda mozzjoni mresqa mis-Sindku Charles Selvaġġi sabiex il-flyover proposta mill-Gvern ma ssirx. Waqt il-laqgħa ta' 3 fil-għaxija, il-membri kollha tal-Kunsill esprimew l-qbil tagħhom għall-kumplament tal-proġett, madankollu il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista insistew li kienu kontra il-bini tal-flyover għax din mhix fl-interess tal-Missidjani. Il-Kunsillieri tal-Partit Laburista esprimew ruħhom favur il-bini tal-flyover u vvutaw kontra l-mozzjoni. Min-naħa tagħhom il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista spjegaw kif l-Imsida jkun l-uniku raħal f'Malta li jkollu flyover għaddejja propju miċ-ċentru tiegħu jekk din tinbena u li din se tkompli tifga l-lokalità. U ma qed jinsistu li dan żgur mhuwiex fl-interess ta' residenti Missidjani illi mhu se jgwadanjaw xejn bil-bini ta' din il-flyover. Al kontrarju, din il-flyover skont Infrastructure Malta se tidderiġi aktar traffiku lejn iċ-ċentru tar-Raħal. Dan apparti li skont Infrastructure Malta stess wara li titlesta l-flyover li mistinja tieħu tal-anqas sentejn b'kollox imbagħad irid tiġi indirizzat il-bottleneck dejn l-skate park li jkun ifisser proġett ieħor ftit metri l bogħod. Intant il-Kunsill Lokali mistenni jibgħat din il-mozzjoni kemm lill-Infrastructure Malta kif ukoll lill-Gvern.